Minsegwa l-aħbarijiet il-bieraħ innota li l-President Obama fil-messaġġ tiegħu biex jirriduċi l-ammont ta' enerġija li qed tiġi użata fl-Istati Uniti tal-Amerika imħabba l-ħtieġa li jkun hemm effett fuq il-bidla tal-klima, ikkwota l-enċiklika tal-Papa Francesco Laudato Si. Din hija t-tieni darba li Obama għamel referenza għaliha. Jidher li l-enċiklika għamlet ħoss kbir mhux biss fuq l-insara, mhux qed ngħid li Obama mhux nisrani, imma anki fuq nies politiċi li normalment ma jagħtux każ dak li jingħad mill-papiet fl-enċikliċi. Jiena interessatni wkoll din l-enċiklika. M'iniex filosofu, ġifieri l-filosofija mhix is-soġġett tiegħi, u allura nitlobkom iskużawni jekk il-ħsibijiet tiegħi ma jkunux strettament teknikament filosofiċi. Imma mal-ewwel fil-bidu tagħha tal-enċiklika, il-Papa jgħid illi se jfisser ħsibijiet b'mod ġdid filosofiċi u teoloġiċi fuq is-suġġett. U s-suġġett huwa l-ambjent, in-natura, il-ħolqien, ir-relazzjonijiet tal-bniedem ma' l-organizmi l-oħra fl-ekosistema. U l-ewwel punt li laqatni, u naħseb huwa punt fondamentali, huwa l-insistenza illi l-bniedem huwa parti mill-ħolqien. Ma ħalax lilu nnifsu l-bniedem, huwa parti mill-ħolqien u l-ħolqien huwa marbut ħaġa mal-oħra. Il-bniedem, in-natura, l-ambjent, il-pjanti, l-annimali, ir-riżorsi naturali, dan kollha li jikkomponu l-ħelsien huma ħolqien. U l-bniedem huwa parti minnhom. Parti minn natura, meta ngħid natura mhux l-ambjent naturali, meta ngħid l-ambjent naturali, ngħid l-ambjent naturali, in-natura kien kollu. U jagħmel l-enfasi li l-bniedem bid-dinjità tiegħu u bil-kwalità unika tiegħu tal-intelligenza huwa fil-fatt maħluq biex jieħu ħsieb tal-ħelsien. Il-ħlejjaħ kollha huma kollha maħluqin minn min ħalaq kollox. Minn min ħalaq il-bniedem ukoll. Imma l-bniedem huwa uniku li bl-intelligenza tiegħu irid jieħu ħsieb tal-ħolqien. U allura li jrid jieħu ħsieb tal-ħolqien ma jridx jagħmillu ħsara. Niftakru li mal-min illi l-bniedem kien ordnat biex jaħdem l-art u l-Papa jinsisti fil-enċiklika mhux biżżejjed jaħdem għall-art jikkultiva. Għax dak tista' tfisser illi tuża l-art kif għandha bżonn. Imma trid taħdem u tħares l-art. Tħarisha, tipproteġġiha, tikkonserva. Meta ngħidu l-art, hemmhekk mhux qed nifhmu għall-ħamrija biss, imma għall-ħolqien kollu. Mela l-bniedem huwa dak l-esseri fil-ħolqien li jrid jieħu ħsieb tal-ħolqien u mhux jagħmillu ħsara. U minn hawn il-Papa jixbed il-konklużjoni kemm jagħmel ħażin il-bniedem
li l-attività tiegħu ixini r-raġuni jagħmel sara lill-ħolqien, speċjalment lill-ambjent naturali li jrid jgħix fiha. Jagħmel sara lill-ambjent naturali mhux billi ma jużax, imma billi jabbuża mill-użu tiegħu. Jużah iktar milli għandu jużah. U fl-enċiklika il-Papa jinsisti illi l-awġ kbir li hawn ħsara għall-ambjent naturali ġej mill-fatt illi l-bniedem ma rafx x'inhuma l-limiti tiegħu kif għandu juża l-ambjent naturali mingħajr ma jeqirdu. Jużah l-ambjent naturali għal-ġid tiegħu l-iktar għal-ġid komuni, mhux għal-ġid tiegħu biss, għal-ġid komuni. U meta jgħid għal-ġid komuni, mhux għal-ġid tal-ġenerazzjoni preżenti biss, imma jrid jaħseb il-bniedem illi l-ħolqien u jrid iħarsu wara li jaħdmu ħalli jservi għal ġenerazzjonijiet futuri. U għalhekk il-bniedem m'għandux jeqret l-ambjent naturali u il-ħersin il-ħwejjex l-oħra maħluqin. Ħwejjex l-oħra maħluqin. L-organizmi kollha li huma maħluqin għandhom xi skop fis-sistema tal-ħolqien. U kollox huwa marbut ma' xulxin. Jinsistu wkoll fuq il-prinċipju li l-bniedem huwa parti mill-familja waħda. Dan ifisser illi il-bnedmin kollha huma parti mill-familja. U allura bniedem ma jistax, m'għandux jagħmel ħsara lil ħaddieħor bniedem ieħor. Mhux biss lill-ambjent naturali, mhux biss lill-ħolqien ieħor kollu, imma anki bnedmin oħra li huma parti mill-familja tiegħu. Il-ħolqien huwa ħaġa waħda, il-bniedem huwa parti minnu, mill-ħolqien, il-bnedmin kollha jiffurmaw familja u allura l-bniedem m'għandux jagħmel ħsara mhux biss lill-ambjent naturali imma anke lil ħaddieħor li huwa bniedem bħalu. U minn hawn jiġbed il-konklużjoni kemm bniedem jagħmel ħażin li l-attività tiegħu jew bil-mod kif iħares l-interessi personali tiegħu jagħmel ħsara lil ħaddieħor lil bnedmin oħra. U mbagħad ukoll fl-enċiklika hemm il-prinċipju tal-użu li il-bniedem irid jagħmel mir-riżorsi naturali. Ir-riżorsi naturali maħluqin biex iservu wkoll lill-bniedem. Irid jużhom il-bniedem, igawdihom, mhux jabbużhom. U għalhekk ma nistgħux nużaw ir-riżorsi naturali billi neqrduhom. Tant nużawhom illi neqrduhom. Għal dak ikun ifisser illi qed inċaħduhom għal ġenerazzjonijiet futuri tal-bnedmin. U minn hawn toħroġ ukoll il-prinċipju li r-riżorsi naturali għandna nużawhom imma b'ċerta moderazzjoni b'mod mezz sostenibbli li jibqgħu jeżistu għal ġenerazzjonijiet futuri u mhux neżawruhom aħna għall-interessi tagħna. Mbagħad ukoll il-bniedem l-enċiklika jinsisti wkoll fuq il-prinċipju illi l-bniedem
jekk iħares lejn l-interessi tiegħu biss, jispiċċa biex ma jkollux skop għaliex biħsara lill-ambjent jew lill-ajru, jekk biħsara li jagħmel lill-ambjent u l-ajru l-bniedem ieħor u se jgawdi, se jiggwadanja xi ħaġa. U għalhekk ma nistgħux inħallu li l-interessi tagħna jiggwidawna il-mod kif għandna naġixxu ma' ħadd ieħor u mal-ambjent u man-natura. Ma nistgħux inħallu l-interessi tagħna li jiddettawlna kif għandna nużawhom. Kien għandna nittrattaw ma' ħadd ieħor u nużaw l-ieħor kollu. Mbagħad il-Papa jinsistu wkoll fuq dak li jsejjaħ illum il-modell ta' ħajja li hija maġla wisq u r-ritmu tal-aġla tal-ħajja tal-bniedem huwa għal kollox differenti mir-ritmu kajman tal-bidla li ssir fin-natura. Il-natura wkoll tinbidel imma għandha ritmu kif tinbidel in-natura. Ritmu kajman. Il-bniedem bil-progress teknoloġiku li għamel qiegħed jinbidel u ħajtu qed tinbidel b'mod ħafna iktar baġġel, b'ritmu iktar baġġel mir-ritmu li tinbidel in-natura. U allura da qed ifisser illi l-bniedem l-attività tiegħu qed jipproduċi skart wara li juża dak li għandu juża. Iktar milli tiflaħ in-natura tassorbixxi dan l-iskart. Imħabba il-konsum esaġerat li d-dinja moderna qed tinsisti bħala l-avvanz li l-bniedem għamel li jrid jikkonsmi iktar u jżid dejjem il-konsum. Ma tiflaħx id-dinja tassorbixxi, il-ħolqien jassorbixxi. Dak li l-bniedem bit-teknoloġija u bil-avvanz industrijali tiegħu qed jipproduċi. U allura irid il-bniedem jieqaf u jaħseb jekk hux se jkompli miexi b'din is-sistema li huwa miexi llum. Li se twassal żgur, jgħid il-Papa, li ma jkunx hemm possibilità iktar li id-dinja tassorbixxi l-abbond ta' skart u l-ħela li l-bniedem ma jużax. Irid bil-fors il-bniedem jimmodera il-konsum tiegħu ħalli jnaqqas l-ammont ta' skart li huwa iħalli wara li juża dak li għandu juża. Iktar u iktar meta, skont il-Papa, il-bniedem għadu ma sabx il-mezz kif jaddotta is-sistema tan-natura ta' riċiklaġġ. In-natura ma taħli xejn, ma tiskarta xejn. Kull oġġett jittrasforma ruħu f'oġġett ieħor u tibqa' sejra hekk in-natura. Il-bniedem jikkonsuma l-affarijiet. Iwarrab dak ma ma jikkonsumax. Iwarrab l-iskart imma ma sabx mezz kif l-iskart jiġi riċiklat u dak li jwarrab fil-fatt
jiġi riċiklat bħalma tagħmel in-natura f'wejjeġ oħra. U allura hawn il-problema kbira ta' fejn il-bniedem se jiddepożita l-iskart. U diġu għal-problema, jgħid il-Papa, li hija problema soċjali kbira, fejn il-pajjiżi li iktar jikkonsmaw u li iktar ikollhom skart. Dan l-iskart m'għandhomx mezz kif jiddepożitaw fil-pajjiżi tagħhom stess. U qed jiġri ir-residwu, l-iskart tal-pajjiżi avvanzati qegħdin qiegħed fil-fatt jintrema u jiġi depożitat fil-pajjiżi inqas avvanzati li qed allura jintlgħu bl-iskart tal-pajjiżi avvanzati. U jgħid il-pajjiżi avvanzati għandhom dejn ekoloġiku kbir lejn il-pajjiżi mhux avvanzati, speċjalment il-pajjiżi tal-Afrika. U l-ironija jgħid il-Papa hija il-pajjiżi tal-Afrika fejn normalment qed jiġu mormija ir-residwi anki tossiċi tal-pajjiżi avvanzati huma l-iktar pajjiżi li huma għonja bir-riżorsi naturali. Imma, jgħid il-Papa, sfortunatament, dawn il-pajjiżi ġeneralment kollha ġew ir-riżorsi naturali tagħhom jew qed jiġu sfruttati mill-pajjiżi avvanzati. Mela l-pajjiżi avvanzati jgħid tat-tramuntana tad-dinja jisfruttaw ir-riżorsi naturali tal-pajjiżi tal-Afrika li mhumiex żviluppati. U mbagħad wara li jieħdu il-riżorsi naturali tagħhom, l-iskart li jkollhom il-pajjiżi avvanzati jintremaw jiġi depożitat fil-pajjiżi mhux żviluppati. Mela darbtejn qed jiġu żvantaġġjati. Imċaħdin mir-riżorsi naturali għax joħduhom il-pajjiżi avvanzati tat-tramuntana. U mbagħad ikollhom jirċievu l-iskart tal-pajjiżi avvanzati tat-tramuntana li ma iniġġux lill-pajjiżi tagħhom l-iskart u l-effetti tossiċi imma jarmuhom b'xi mod fil-pajjiżi mhux żviluppati. Issa l-pajjiżi mhux żviluppati, pereżempju tal-Afrika, kieku huma kellhom aċċess għal mezzi ta' kapital finanzjari, dawn jistgħu ir-riżorsi naturali tagħhom jutilizzawhom huma iħadmuhom għal ġid tagħhom stess. Imma d-diżugwaljanza fid-dinja hija tali illi il-mezz maġġur għall-iżvilupp il-kapital barra ix-xogħol tal-bniedem mhux qiegħed f'idejn dawn il-pajjiżi ma qegħdin fil-pajjiż tat-tramuntana. Mela l-pajjiżi tat-tramuntana għandhom il-kapital. Il-pajjiżi tan-nofsinhar tad-dinja għandhom ir-riżorsi biex jiġu żviluppati jeħtieġu l-kapital, billi m'għandhomx kapital ma jistgħux huma jiżviluppaw ir-riżorsi tagħhom u l-pajjiżi tat-tramuntana fil-fatt jispiċċaw li igawdu huma għax jiżviluppawhom huma għall-interessi tagħhom għax kieku jiżviluppaw ir-risorsi tal-pajjiżi mhux żviluppati anki għall-interess tal-pajjiżi mhux żviluppati għan-nies tal-pajjiżi mhux żviluppati almenu wieħed jgħid qed jagħmlu xi ħaġa tajba. Imma il-nies tal-pajjiżi mhux żviluppati tant mhux qed igawdu mir-riżorsi tagħhom stess illi qegħdin bil-fors ikollhom jemigraw u hawn tinħoloq il-problema l-oħra kbira tad-dinja
l-immigrazzjoni li dawn ikollhom jemigraw imħabba il-fatt li ma hemmx mod kif jutilizzaw u jiżviluppaw il-rikkezza li għandhom tar-riżorsi tagħhom stess. U tkompli il-Papa jinsisti fuq il-tibdil fil-klima. Il-tibdil fil-klima illum huwa aċċettat illi ġej mill-ammont ta' gassijiet illi il-bniedem bl-attività tiegħu, bl-użu tal-fossili li juża qed jipproduċi. U allura is-sħana eżaġerata li qed issir fil-klima qed tkun ta' ħsara kbira u se tkompli tkun ta' ħsara kbira jekk il-bniedem ma jbiddilx il-mod kif qed jgħix u jnaqqas l-ammont ta' gassijiet illi fl-attività tiegħu qiegħda tipproduċi. U l-Papa jgħid illi tajjeb li wieħed josserva illi il-bidla fil-klima mhux biss teffettwa lil kulħadd, teffettwa lil minu ħani u minu mhux ħani, imma l-iktar li teffettwa lil min mhux ħani, lil-fqir. U ġib dawn l-eżempji. Jekk il-bidla fil-klima iġġib nuqqas tal-ilma, l-ilma tajjeb għax-xorb, l-ilma naturali, min għandu l-mezzi b'xi mod jipprokura ilma tajjeb għax-xorb, anke hawn Malta naraw. Meta kellna nuqqas tal-ilma, kulħadd kien jkolli għall-ilma fil-fliexken. Anke llum. Imma min m'għandux mezzi finanzjali, dan ma jistax jagħmlu. U allura in-nixfa tolqot l-iktar lil min m'għandux mezzi. In-nixfa li ġejja wkoll mill-bidla fil-klima f'ċerti pajjiżi teffettwa wkoll is-sajd u l-bidja. Issa fil-pajjiżi mhux żviluppati ħafna minnhom is-sajd huwa essenzjali għall-għejxien tal-popolazzjoni. Jekk imħabba n-nixfa, imħabba l-bidla fil-klima jiġi effettwat is-sajd, dan ikun effett ħażin fuq dawk il-popolazzjonijiet li jgħixu mis-sajd. L-istess ħaġa għall-bidja, l-agrikoltura. In-nixfa kaġunata mill-bidja fil-klima teffettwa l-iktar lil dawk il-bdiewa jew il-familji li jgħixu mill-raba, mill-prodott tar-raba, imħabba in-nuqqas tal-prodott, imħabba in-nixfa tal-art. U allura jgħid il-Papa illi fil-fatt din il-bidla fil-klima li qed tallarba lil kulħadd. Importanti li narawha wkoll fl-ottika li qed tagħmel ħsara kbira iktar lis-sezzjoni tal-poplu li huma l-fqar. Mela l-fqar fil-fatt għandhom issa fattur ġdid x'jakkishom. Il-bidla fil-klima. U nibqgħu sejrin hekk kull soġġett. Jgħid il-Papa osservaw il-pajjiżi illi għandhom dejn barrani, ġifieri isselfu ħafna flus minn barra il-pajjiż. Dawn jispiċċaw li jaw taħt il-kontroll ta' min silifhom il-flus. Illum dan il-fatt huwa l-iktar eżemplifikat fil-kas tal-Greċja, kulħadd jara llum
il-pożizzjoni. Il-pajjiż huwa tantu miġġun illi min qed jislef il-flus illum lill-Greċja qiegħed fil-fatt jikkontrolla il-ħajja Griega, il-ħajja ekonomika Griega. U l-Papa qed jgħid il-kwistjoni tad-dejn tal-pajjiżi dejn ukoll huwa fattur li wieħed irid jagħti kasu għaliex qiegħda fil-fatt iġġib il-popli qed jitilfu il-dritt li jmexxu lilhom infushom għaliex qed jerġgħu jiġu sottomessi għar-rieda ta' min fil-fatt silifhom il-flus. Mezz ieħor ta' kontroll fuq il-pajjiż permezz tad-dejn barrani, foreign debt tal-pajjiż. Jekk nagħmlu parentesi għal pajjiżna m'għandniex din il-problema għall-grazzja tal-Alla, mhux għax m'għandniex dejn nazzjonali, għandna dejn kbir u dejn proporzjonat għad-daqs tal-popolazzjoni. Huwa dejn allarmanti. Imma d-dejn mhuwiex ma' barra mal-banek barranin, istituzzjonijiet finanzjari barranin, u allura l-banek barranin, l-istituzzjonijiet finanzjari barranin, ma tantx jistgħu jeffettwaw il-mod kif titmexxa pajjiżna għad-differenza ta' pajjiżi oħra fejn għandhom dejn inqas minnha relattivament għad-daqs tagħhom. Imma fil-fatt id-dejn huwa mal-barranin. Il-barranin jikkontrollawhom. Fil-każ ta' Malta le, għax id-dejn huwa mal-poplu Malti stess. Mhux qed ngħid li mhux perikolus, mhux qed ngħid li mhux ta' pis, imma huwa differenti mid-dejn barrani ta' pajjiżi oħra li huma soġġetti għal kontroll ta' pajjiżi li jew istituzzjonijiet li fil-fatt javvanzawlhom il-flus. U allura il-Papa jinsisti illi il-bniedem issa li laqqas għandu ċans jieqaf jirrifletti. Il-ħajja maġla bil-progress xjentifiku li sar, bil-progress teknoloġiku li sar, bil-dinja digitali li hawn, laqqas għandu ċans jirrifletti, jieqaf jirrifletti, u jgħid illi hemm bżonn li l-bniedem jifhem illi il-progress tekniku u xjentifiku digitali mhux se jsolvi il-problemi tal-bniedem jekk bil-bniedem ma jaqafx biex jirrifletti. U għaw jidħol il-xogħol tal-filosofi. Għax il-filosofi jridu fil-fatt minn dawn il-fatturi kollha li semmejna u oħrajn jiġbdu il-prinċipji li għandhom jiggwedaw l-ħajja tal-bniedem. Jgħid il-Papa, wasalna fi żmien fejn il-bniedem ma jafix ta' iktar veritajiet oġġettivi, esom ma jeżistux. Kull ma jeżisti huwa il-prinċipju ekonomiku, l-użu tal-oġġett jekk se jagħmel gwadan immedjat u l-ammont tal-gwadan kemm jiswa għall-mument u kemm fil-fatt huwa ta' gwadan. Mentri il-Papa jgħid il-bniedem bil-fors biex isib il-boċra jerġa' anke kif iħares natura u ma jabbużajx l-ambjent naturali, bil-fors irid jasal għal veritajiet li jeżistu. U dan huwa xogħol tal-filosofi li jirriflettu fuq kollox ħalli joħorġu il-prinċipji li għandhom fil-fatt jirregolaw, jiggwodaw il-bniedem fl-attivitajiet tiegħu, fl-għażli li huwa għandu jagħmel. U għaw il-Papa jgħid kemm huwa importanti illi il-bniedem ibiddel il-mudell ta' ħajtu.
tal-mod kif jgħix. Il-mudell tal-mod kif jgħix. Ma nistgħux inkomplu mixjin bis-sistema li mexa sissa l-bniedem. Għaliex ir-riżorsi naturali jispiċċaw jekk jibqgħu jiġu abbużati. Il-bidla fil-klima se tirriduċi il-ħajja tal-bniedem ħafna iktar diffiċli u se ġġib konsegwenzi ħafna serji. Fosthom anki il-fatt li meta jinħall is-silġ imħabba is-ħala żejda tal-klima huma medda bliet kbar huma fuq il-kosti. Bliet kbar fid-dinja huma medda għaliex jola il-livell tal-baħar li huwa ta' theddida għal bliet kbar. Aħna naraw fl-aħbarijiet meta jkun hemm l-arar, speċjalment fil-pajjiżi tal-Asja, x'ikun hemm straġi tan-nies. Issa dan l-istraġi jista' jiġi riprodott iktar. Imħabba l-fatt li l-klima tibqa' tisfon mod li jdub is-silġ jola l-livell tal-baħar u dan fil-fatt jarraq numri ta' bliet li huma fuq il-kosta. U l-Papa jfakkar ukoll illi anki hemm min huwa bla mezzi il-fqajr se jibgħat iktar minn ħadd ieħor għax min għandu l-mezzi jista' idabbar rasu u jsib mod li jmur fejn ikun meħluż mit-theddid tal-arar. Imma min m'għandux mezzi, m'għandux mod ieħor xi jagħmel li fibati it-theddida tal-arar. U allura jinsisti kemm huwa importanti li fil-fatt inbidlu il-modell tal-ħajjitna li huwa mibni fuq nipproduċu iktar u nikkonsmaw iktar. U ma nagħtux każ l-użu tal-riżorsi naturali, l-użu tal-ambjent naturali, l-importanti immedjat, l-ingawdu immedjatament u li jsir profitt finanzjarju. U qed jgħid il-Papa li d-dinja hija iddettata llum mill-interessi finanzjarji u l-interessi fil-fatt tal-produzzjoni industrijali. Dawn qegħdin fil-fatt li l-bniedem imexxuh mhux għall-progress għaliex il-problemi kbar li qed jiġu imħabba it-tibdil li qed isir imħabba dak li hu il-progress xjentifiku se jkunu ta' ħsara kbira għall-bniedem u mhux progress. Sara soċjali u anke ħsara għal kull individwu. U allura bil-fors irridu imbidlu is-sistema tal-għejxin tagħna. U dan ifisser li nikkonsmaw inqas. Issaw tidħoloq il-problema li f'kull pajjiż l-ekonomija tiddependi mill-kemm huwa kbir il-konsum. Jekk ir-rata tal-konsum ikun baxx, l-ekonomija ma tikbirx. Jekk irridu l-ekonomija tikber, irridu nżidu l-konsum. Li nżidu l-konsum ifisser li naħlu iktar, konna skart iktar, żibel iktar u problemi ikbar fejn se nagħmlu biż-żibel u l-iskart. Barra li naħlu ir-riżorsi naturali. U din il-problema jikbar għaliex bis-sistema ta' tmexxija demokratika il-kull gvern u minu isiba diffiċli biex jieħu deċiżjonijiet
li jkunu fissru li l-poplu se jgħidlu tikkont ma jinqas, taħli inqas ħalli taħseb għal ġenerazzjonijiet li ġejjin, ħalli ma taħlix ir-riżorsi naturali li huma limitati. Liema gvern se jissogra l-antipatija ta' min tal-votanti għax is-sistema demokratika tiddependi minnha din. Billi jgħid lill-poplu trid tnaqqas il-konsum. Meta fil-fatt waħda mill-problema kbira li għandu kull gvern hija li rridu nżidu l-konsum. Ħalli tiżdied il-produzzjoni, ħalli jiżdiedu l-impjiegi. Kollox marbut ma' xulxin. U allura l-Papa jgħid, għaliex ma nerġgħux nippruvaw immorru għal sistema ftit mhux għal żmien tal-ħaġar, imma għal sistema fejn il-produzzjoni kienet fuq bażi iktar limitata, mhux din il-produzzjoni tal-massa li tirrikjedi domanda kbira u konsum kbir, ħalli almenu nassiguraw li jkun hawn ix-xogħol għaliex importanti, skont il-Papa, illi il-bniedem l-affarijiet tiegħu jirregolhom mod illi jinħolqu l-opportunitajiet ta' xogħol għal kulħadd. Mhux biżżejjed li f'pajjiż ikun hawn is-servizzi ħajwiżnu finanzjarjament lil min m'għandux xogħol. Importanti li kulħadd ikollu x-xogħol għax dik hija meħtieġa għad-dinjità tal-bniedem u hija meħtieġa ħalli l-bniedem ikun jista' jgħix iktar skont id-dinjità tiegħu. U allura hemm ħtieġa ta' bidla enormi fil-mod kif ngħixu, il-mod li nikkonsmaw, il-mod li nipproduċu u l-mod kif immexxu lil pajjiżi. Issa din tirrikjedi titlob illi jkun hemm diskussjoni enormi ta' kull min hu interessat biex insibu l-ekwilibrju, sintesi, xi ħaġa li tista' titqis li hija l-aħjar f'din il-matassa ta' problemi waħda marbuta mal-oħra. Inħollu il-koppa tal-problemi li ħoloq il-bniedem stess l-avvanz li għamel, jiftakar il-bniedem illi l-avvanz li għamel il-bniedem huwa frott tal-kapaċità, tal-ħila li u l-intelligenza li għandu l-bniedem li mhux ħoloqgħu mogħtija lilu u li dik l-intelligenza ma inħolqitx il-bniedem biex jiddistruġġi d-dinja imma biex jikkultiva d-dinja u jħarisha għalih u għal ġenerazzjonijiet futuri. Issa dawn il-ħsibijiet huma ftit mill-kwantità ta' ħsibijiet kull paġna din l-enċiklika hija miżgħuda b'ħsibijiet fondamentali u jkun ta' ġid immens għal kulħadd kieku wieħed jixtar dak li jintqal mhux għax qalu l-Papa għaliex meta taqra l-enċiklika tara illi fil-fatt hawn prodott xjentifiku li żgur ma ħassix fih il-Papa imma huwa riżultat tal-dixxiplini kollha li ġew mixbura f'din l-enċiklika. Imma huwa importanti għaliex se tkun tiftaħ għajnejn ta' min jaqra u żgur wieħed jieqaf biex jaħseb jekk aħniex biex jinsowwa bil-progress li qed nagħmlu jew inkella fil-fatt il-progress li qed nagħmlu fil-fatt se jirriżulta ta' dannazzjoni għalina l-qudiem jew għal uliedna.